Il-vouchers tal-100 € tal-Gvern ġew estiżi sal-aħħar ta' Ottubru. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri waqt konferenza tal-aħbarijiet fix-xatt ta' Marsalforn. Il-Ministru Xkembri spjega li mindu bdew jintużaw mis-7 ta' Ġunju sal-5 ta' Settembru intefqu 33 miljun euro vouchers. Dan ifisser li sa issa intużaw 74% tal-vouchers li ġew imqasma. Aktar minn 30 miljun euro vouchers intefqu f'Malta, filwaqt li f'Għawdex intefqu kważi 2 miljuni u nofs. Din id-darba dit-tieni edizzjoni kienet daqsxejn differenti għaliex stajna naraw li kien hemm isa smooth consumption tagħha. U allura ma kienx hemm isu peak fawissu, iżda kienet il-konsum tiegħu kien mod ekwu tista' tgħid ġimgħa wara ġimgħa. U dik kienet ta' utli wkoll għan-negozji tagħna li tista' tgħid kellhom konsum mifrux mod iktar ekwu matul il-ġimgħa. Il-medja tal-użu tal-vouchers fi tmiem il-ġimgħa tammont tal-kważi 1.4 miljun euro, waqt li matul il-ġimgħa il-medja qiegħda madwar 1.2 miljun euro. Dan ifisser injezzjoni ekonomika diretta ta' 2 miljuni u 600,000 euro fil-ġimgħa. Il-Ministru l-Għawdex Klint Kamilleri qal kif is-sajf f'Għawdex kien wieħed tajjeb bl-użu tal-vouchers, semma it-tnaqqis fir-rata tal-qatt f'Għawdex għall-inqas livelli fl-istorja meta f'Ġunju kien hemm 136 persuna jirreġistraw. Sajf tajjeb immens għall-Gżira Ewċija fejn xejn inqas minn 2.4 million worth of vouchers ġew propju msarfin hawnhekk ġewwa l-Gżira ta' Għawdex fi stabbilimenti lokali, però aktar minn hekk ukoll kellna flus tajjeb mod partikolari fejn jidħol mit-turiżmu domestiku fejn tul Lulju u Awwissu żaru lil din il-gżira xejn anqas minn miljun persuna.